Il-fuq minn 50,000 ruħ irreġistraw għall-Isle of MTV. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Joe Etienne Bela waqt żjara fuq il-fosos tal-Florjana fejn għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex l-erba' tittella 18 l-edizzjoni. Il-Ministru Abela qal li l-Isle of MTV mhuwiex biss kunċert ta' livell internazzjonali iżda investiment fil-promozzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni turistika ta' kwalità. Qal li sħubija bejn il-Gvern, l-MTA u l-MTV tgħin biex Malta u Għawdex jiġu promossi ma' udjenzi internazzjonali ta' miljuni ta' persuni. Flimkien ma' Chairman tal-MTA Charles Mangion u l-Kap Eżekuttiv Carlo Micallef żar il-fosos tal-Florjana Russ Samuel, Viċi President tal-Creative and Integrated Marketing ta' Paramount International Markets. This year we raised the bar again with one of the biggest names in pop history, Katy Perry, hosted on the Isle of MTV Malta stage. Katy is one of the best-selling artists of all time, with an era-defining catalogue of hits that has amassed over 115 billion streams and over 70 million album sales worldwide. Alongside Katy, we're delighted to also have the global superstar DJ Afrojack and the Maltese star Aiden on this year's lineup. So we have a truly exciting lineup and world-class production, and we're looking forward to continuing to showcase Malta and its music fans to a global audience. Il-Kap Eżekuttiv tal-MTA Carlo Micallef qal li dan il-kunċert jirrifletti l-pożizzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni għall-avvenimenti internazzjonali u jgħin biex il-pajjiż jiġbed turiżmu matul is-sena kollha. ċert li stat jew pajjiż daqs iċ-ċokon ta' pajjiżna 316 km², żgur ma jkollux dan it-tip ta' events li għandna f'pajjiżna. Events ta' fama mondjali b'artisti mill-aqwa fid-dinja. Din is-sena għandna lil Katy Perry u anke lil Afrojack. Pajjiż vibranti, pajjiż li jaħdem is-sena kollha, jattira turiżmu s-sena kollha u events kbar li kieku ma jsirux Malta jkollok tħallas teluf biex tmur tarhom barra minn pajjiżna. Mal-line-up ta' kantanti jinaqdu bosta artisti lokali fosthom Aiden li flimkien se jwasslu lejl indimentikabbli ta' wirijiet ta' livell dinji u divertiment fuq il-fosos tal-Florjana.